137 raġel, 20 mara u tifel. Dan huwa t-total ta' immigranti regolari illi daħlu Malta fis-sigħat bikrin tal-ħamis filgħodu. Iżda l-wasla ta' dawn l-immigranti fissret ukoll traċedja oħra umana fil-Mediterran. 6 immigranti li kienu fost grupp wieħed ta' 74 immigrant mietu, b'4 mill-katavri għall-ewwel ma jinstabux. Dan il-grupp ġie salvat mill-vapur MV Victoria 6 madwar 70 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta nhar l-erba' għal ħabta ta' sija u nofs ta' wara nofsinhar. Waqt din l-operazzjoni ta' salvataġġ, il-forzi armati ġew informati li kien hemm dingi ieħor b'90 immigrant li kienu jinsabu f'diffikultà. Fuq il-post għaldaqstant intbagħtet il-patrol boat P51. Il-ħin eżatt huwa s-sija u nofs ta' filgħodu sbieħ il-ħamis ftit tal-minuti ilu għadu kemm trakka fil-bażi marittima tal-Forzi Armati il-patrol boat il-P51 abbord madwar 90 immigrant irregolari. L-immigranti inġabru mill-patrol boat f'baħar li huwa meqjus bħala baħar qawwi u ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta. Dan il-grupp kien jikkonsisti minn 78 raġel, 11 mara u tifel. Viżibilment għajjenin, l-immigranti li għad mhux magħruf minn liema pajjiż ġejjin ingħataw f'idejn il-pulizija u wara ttieħdu fiċ-ċentri ta' detenzjoni. Intant fl-istess waqt komplet l-operazzjoni sabiex it-68 immigrant li ġew salvati mill-MV Victoria 6 jiġu trasferiti fuq il-lanċa ta' tfittxija u salvataġġ tal-Forzi Armati il-Melita 1. Kien il-kaptan tal-MV Victoria 6 li informa lill-Forzi Armati li huwa tella abbord 68 immigrant u qal li ħalla f'dingi żewġ katavri, filwaqt li żewġ immigranti oħra waqgħu il-baħar meta kienu qegħdin jittellaw fuq il-vapur u għerqu. In-nutli tfittxija li saret mill-Forzi Armati permezz tal-ajruplan King Air għal dawn iż-żewġ immigranti għaliex baqgħu ma nstabux. Kienu għal ħabta tas-sija neqsin kwart ta' filgħodu tal-ħamis x'kien il-Melita 1 waslet mal-vapur illi daħal sa madwar 7 mili nautiċi il barra minn witrajn. Bil-kaptan jinforma lis-soldati Maltin illi fil-waqt li laħqu mietu żewġ immigranti abbord il-vapur, informhom ukoll illi aktar qabel id-dingi biż-żewġ katavri fih kien inqata' minn mal-vapur. Minnu fih il-Forzi Armati ħarġu dak imsejjaħ Navigation Warning lil vapuri kollha fl-inħawi sabiex ikunu fuq alert minħabba dal-fatt u sabiex jirrapportaw immedjatament jekk jiltaqgħu mad-dingi. Il-ħamis għal ħabta tas-sija u nofs ta' wara nofsinhar, id-dingi biż-żewġ katavri instab minn skuna tas-sajt Maltija. Fuq il-post għaldaqstant intbagħtet patrol boat sabiex tirmonka id-dingi biż-żewġ katavri lura lejn il-bażi marittima. Intant minħabba l-ammont sostanzjali ta' immigranti li kienu fuq l-MV Victoria 6 huma nġibu fil-bażi marittima f'żewġ gruppi. Il-Melita 1 daħlet bl-ewwel grupp ta' 35 immigrant għal ħabta ta' 3 ta' filgħodu u ftit wara s-6 ta' filgħodu iddaħħal it-tieni grupp ta' 33 flimkien ma' żewġ katavri.